Aktar minn 4,000 persuna f'Malta għandhom il-kundizzjoni tal-epilessija li taffettwa n-nervituri u tikkawża aċċessjoni fil-persuna. Din il-kundizzjoni rari nitkellmu dwarha, iżda kapaċi taffettwa lil persuni ta' kull età. Il-professur Janet Mifsud li hija wkoll konsulent għall-Assoċjazzjoni Maltija għall-Epilessija f'ħdan il-Caritas spjegatilna wkoll li hawn 40 tip ta' epilessija. L-epilessija mad-dinja kollha il-definizzjoni uffiċjali tal-Liga Internazzjonali tal-Epilessija hija li wieħed ikollu aċċessjoni iktar minn darba. Aħna fil-fatt f'ħajjitna tista' tgħid li kważi kulħadd ħajkollu aċċessjoni darba ċerti raġunijiet joli. Ma nindunawx għax ħafna drabi kun reqdin. Ġifi l-epilessija hija meta jkun hemm iktar minn eċċessjoni waħda. Staqsejnija wkoll kemm din il-kundizzjoni hi meqjusa komuni f'pajjiżna. Ta' internazzjonalment hija ta' 1%. Ġifi hawn Malta kan din ftit iktar minn kważi tista' tgħid 9 miljuna u Malta naħsbu li hawn xi 4,000 persuna li għandhom din il-kundizzjoni. Bil-mediċini li għandna llum tista' tgħid li 70% tal-persuni għandhom dil kundizzjoni kontrollata. Malta fortunati li tista' tgħid l-epilessija hija mniżla f'dak li jgħidu l-kartuna safra f'Schedule 5 u ġifieri kull persuna li għandha l-epilessija hija intitolata tal-mediċina f'xejn. F'Malta l-akbar sfida li jaffaċċjaw dawn il-persuni hi biex isibu impjieg għaliex l-istigma li teżisti dwar il-kundizzjoni iġġiel lil ħafna jemmnu li żommok milli tgħix ħajja normali. Il-President tal-Assoċjazzjoni Frank Portelli qal li fost diversi proġetti ta' riċerka li tagħmel hemm ukoll kampanja ta' għarfien li hemm għaddejja anke fl-iskejjel biex dak li ikun marraf dwar x'għandu jagħmel f'każ li persuna bil-kundizzjoni itti aċċessjoni. Anke jekk ittik aċċessjoni fuq il-post, ġifieri, kull ma jinvolvi forsi 10 minuti u ħatarġa tiġi għan-normal. Aħna ġifieri lill-membri tagħna ngħidulhom jagħmlu dak kollox li jagħmel ħadd ieħor. Però biftit ta' aġġustament ġifieri, il-bqija jistgħu jagħmlu kollox. Hekk ħadd tmux tom waħdek biex issajjar fuq il-burner ta' wara. U flok banju tieħu shower. Jidher li l-ħidma tal-assoċjazzjoni qed tħalli l-frott, hekk kif anke studenti żgħażagħ issa qed juru interess fil-qasam u saħansitra qed jispeċjalizzaw fih. Fil-fatt kellu studenti li komplow anki saħansitra barra minn Malta naf studenti partikolari fil-fatt qed taħdem ma' National Institutes of Health United States fuq dil-biċċa xogħol. Ġifieri nuħu gost nara l-istudenti Maltin qed jagħmlu isem ukoll barra minn Malta f'dal qasam ukoll.